Il-poplu ta' Żurrieq għandu ferm għal qalbu l-Knisja Arċipretali ta' Santa Katarina u r-restawr illi qed isir huwa frott ħidma ta' passjoni, devozzjoni u entużjażmu. Dan intqal il-ħamis filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Knisja ta' Żurrieq, indirizzata fost oħrajn mill-Arċipret Daniel Cardona kif ukoll il-Perit Daniel Darmanin li spjegaw il-ħidma li qed issir fil-Koppla Maġġuri tal-Knisja. Ix-xogħol mistenni jieħu madwar sena u għaldaqstant se jitlesta f'Mejju tal-2024 bir-restawr tas-saqaf minn ġewwa u barra. Il-Perit Darmanin spjega li l-għan wara dan ir-restawr huwa li titnaqqas il-problema ta' dħul tal-ilma fis-saqaf wieħed mill-kawżi tal-ħsara. Xogħol jinvolvi fir-restawr ovvjament taż-żeba tal-pittura li kien hemm mas-saqaf, il-pittura li kien hemm se ssir mill-ġdid anke minħabba li din kienet problema li kienet hemm għal numru ta' snin u anke il-pittura li kien hemm kienu saru ħafna interventi fuq, allura ma kien baqa' prattikament xejn mill-oriġinal. U spjega wkoll li l-ħidma se tkun waħda li tħares ukoll il-qudiem għal kwalunkwe żvilupp teknoloġiku sabiex il-ġenerazzjonijiet futuri ikollhom faċilità ta' restawr. Qed nieħdu ħsieb ukoll naraw il-bejt minn fuq, saru numru ta' interventi anke biex tneħħew interventi passati li kienu qed jagħmlu aktar ħsara milli ġid. Issa wara li ħallejna ftit żmien anke biex nagħmlu ftit riċerka eżatt fuq il-materjal tad-defun, eċċetera li hemmhekk, se nkunu wkoll qed induruh biex ovvjament nipprevjenu milli tkompli jidħol iktar ilma fil-bejt tal-Knisja. L-Arċipret Daniel Cardona semma l-ġenerożità enormi mhux biss tal-volontiera, inkluż il-Perit Darmanin, iż-żgħażagħ volontiera li għenu sabiex jittellaw travi ta' madwar 600 kilogramma l-waħda, iżda wkoll il-ġabra ta' 30,000 euro mill-poplu Żurrieq nofs is-somma komplessiva li din il-ħidma se tiġi tiswa. Dan il-proġett kien mixtieq ħafna miżriera għal fatt li kif tidħol fil-Knisja kont taraħ quddiem għajnejk li hemm xi ħaġa mhux posta f'din il-Knisja. Għall-Grazella tħallna dal-proġett u l-poplu Żurrieq qed jwieġeb ukoll biex jitħallsu l-kumplament tal-ispejjeż kif tafu l-ispejjeż huma parzjalment sponsorati mill-Ministeru tal-Kultura u n-nofs li oħra jiġi miġbur mill-poplu Żurrieq. Għall-Grazza Alla jidher li l-poplu Żurrieq qed iwieġeb għat-talba li qed nagħmlu biex l-ispejjeż nkunu koperti. Fil-waqt li spjega il-pitturi se jkunu qed jiġu mpitra mill-ġdid mill-artista Awċi Emanuel Farrugia l-pitturi ta' San Ġwan, Sant'Andrija, San Pawl u San Pietru. Għandna 4 pitturi ġodda ħajkunu l-istess bħalma kienu qabel, anke l-istil ħajkun simili ħafna, però bid-daqqa wkoll tal-pitturi l-ġdid Emanuel Farrugia. Għandek il-San Pietru u San Pawl, iż-żewġ pilastri tal-fidi tagħna, mbagħad għandek il-San Ġwan u Sant'Andrija. U insista li tali xogħol se jkun qed jitgawda miżriera grazzi għall-ħidma u ġenerożità tagħhom ilkoll.